Pidan al Señor Itolbu lil Mulej biex iberikni. la oración de ustedes It-talba tagħkom tqawwini u tgħinni niddixxerni u nakkumpanja lill-Knisja b'widnejja miftuħa għall-Ispirtu Santu. escuchando al Espíritu Santo. Por el hecho de ser Il-fatt li xi ħadd ikun papa ma jfissirx li ma jibqax uman. Al-kontrarju, l-umanità tiegħi tikber kuljum mal-poplu qaddis u fidil ta' Alla. pueblo fiel de Dios. Porque ser papa Tkun papa huwa proċess. Il-persuna tara f'aħjar xi tfisser tkun raj tan-nies. U f'dan il-proċess jitgħallem kif juri aktar karità, aktar ħniena u fuq kollox aktar paċenzja. Bħal Alla l-Missier li huwa tant paċenzjuż. que es tan paciente. Puedo imaginar Nista' nimmaġina kif fil-bidu tal-pontifikat kull papa ġar dan is-sentiment ta' biża' ta' nkwiet għax jaf li se jiġġudikawh bl-aħrax għax il-mulej jitlob minna l-isqfijiet kont serju ta' dak li nkunu għamilna. seriamente. Por favor, Jekk joġobkom nitlobkom li tiġġudikawni bi spiritu tajjeb u titolbu biex il-Papa ikun min ikun illum imissnien jirċievi l-għajnuna tal-Ispirtu Santu u li joqgħod għal dik l-għajnuna. oremos por el Papa. Nitolbu għal Papa biex fil-qaddi tal-missjoni tiegħu jibqa' jakkumpanja fil-fidi l-merħla fdata fidejh minn Ġesu bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu. Dada por Jesús y siempre con la ayuda del Espíritu Santo. Facciamo in silenzio questa preghiera de voi su di me. U jitolbu għalija għal ġid tiegħi. A favor